Jekk qatt rajt rapporti dwar kawżi quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja, forsi smajt konklużjonijiet mogħtija minn xi ħadd li jissejjaħ Avukat Ġenerali. Imma min hu dan l-Avukat Ġenerali u għaliex jagħti l-konklużjonijiet? Bħall-imħalfin huma jinħatru minn fost il-professjonisti legali li jkunu kwalifikati għall-ogħla inkarigi ġudizzjarji f'pajjiżhom. Hemm 11 l-Avukat Ġenerali b'kollox. B'differenza mill-imħalfin, huma ma jaqtawx il-kawża. Minflok ir-rwol tagħhom huwa li jagħtu opinjoni indipendenti lil Qorti tal-Ġustizzja dwar kif il-problemi mqajma mill-kawża jistgħu jinqataw. L-Avukati Ġenerali ma jipparteċipawx f'kull kawża, huwa biss fejn kawża tqajjem punti ta' liġi ġodda u l-opinjoni ta' Avukati Ġenerali tkun utli li tintuża din ir-riżorsa prezzjuża. Xi kultant il-Qorti tal-Ġustizzja tasal għall-istess konklużjonijiet bħall-Avukat Ġenerali. Xi kultant tasal għal soluzzjoni differenti. F'kull każ, il-konklużjonijiet tal-Avukat Ġenerali jkunu għenu il-proċess deċiżjonali tal-Qorti tal-Ġustizzja billi jagħtuha il-benefiċċju ta' perspettiva indipendenti oħra. Matul l-istorja tal-Qorti tal-Ġustizzja, l-Avukati Ġenerali kienu fundamentali billi informaw u gwidaw id-deċiżjonijiet tal-Qorti tal-Ġustizzja.